Il-ħsarat li hemm fil-bajja ta' Arlabsi kapaċi ammontaw għal miljuni ta' euro e kif iċ-ċiklun Harry li laqat lil pajjiżna fil-bidu tal-ġimgħa ikkaġuna ħsarat estensivi f'din il-bajja tant popolari. It-tlieta fil-għodu kru ta' Net News żar Arlabsi u malli nżinna lejn il-bajja mal-ewwel stajna ninnutaw id-devastazzjoni li hemm e kif din iż-żona prattikament inqerdet għal kollox. Dan apart il-fatt li sa fil-għodu il-baħar kien għadu qawwi u l-mewġ kien għadu fermoli. Ir-riħ qawwi u l-mewġ kaxkru dak kollu li sabu qudiemhom u l-blat li kien hemm fuq ix-xelluk tal-bajja spiċċat kaxkar bis-saħħa tal-baħar. Fil-post inġabru numru ta' persuni fosthom sajjida li l-kol jinsabu nkwetati wara dak li sabu ma' wiċċhom, dan fil-waqt li jesprimew magħna kif huma qatt ma raw xeni bħal dawn f'ħajjithom. Oħrajn iddeskrivew dak li kienu qed jaraw bħal qisu seħħeġ esplużjoni fil-bajja. Is-slipway kienet unika marna, qed ma nasbu ġew jirranġaw għaliex it-topografija li tan-nek fiċċat. Jiena hawnhekk isek ċerċo barriera, u esplużjoni kbira. Jiena qatt ma rajtek, di l-ewwel darba li rajt kif inhu u aħna għandna garaxxaw, kisrinna l-bieb u ħafna affarijiet. Isek ma tridx temmen x'ġara u ħerba sħiħ għamel. Tkellmu magħna wkoll uħud mis-sidin tal-garaxxijiet li ġarbu ħsarat kbar u qalulna li għadhom ma jafux jekk jistgħux jisalvaw id-dajjes li għandhom jew jekk inqerdux għal kollox huma esprimew id-diżappunt tagħhom li r-rampa li kien hemm li kienet unika għal pajjiżna issa nqerdet għal kollox u jinsabu flimbu dwar se jiġri. Min-naħa tiegħu is-sindku tas-Siġġiewi Julian Borch wiegħed li se jagħmel minn kollox sabiex din il-bajja terġa' titgawda mill-pubbliku fil-waqt li spjeganna wkoll li l-ħsarat tant huma kbar li kapaċi ammontaw għal miljuni ta' euro. Situazzjoni għar minn dik li kienet jew li stajna naraw il-bieraħ, għandek ovvjament ħsarat infrastrutturali li bidlu totalment il-bajja, ġifieri ma dix tintara fil-bajja li konna nafu sal-bieraħ tlura, u ovvjament għandek numru ta' sidien ta' garaxxijiet, boat houses li ġarbu ħsarat estensivi. Ġifieri hawnhekk qed nitkellmu fuq miljuni potenzjalment ta' ħsarat. U allura qegħdin hawnhekk aħna bħala kunsill lokali flimkien ma' Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi biex flimkien inkunu nistgħu naraw issa t-triq il quddiem ovvjament għal ġid ta' kulħadd fl-aħħar mill-aħħar din hija bajja tas-Siġġewin imma hija bajja ta' Malta u tal-Maltin kollha. Julia Falzon għal Net News.